il-ħeġġa jismulek li zbanja inti ġġed mażmin. Ħajr mulej, ħajli mewt ħassar dubna, tajtna l-ħajja fis-sef il-għawin. Fik il-għana biex bħalek mal-għawma, niksbur rebħa f'saltnatek bla Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Eżis ħut l-ewwel net nixtieqilkom l-għodwa tajba, illum l-erba, ir-raba' jum tal-ottava tal-Għid. Mela l-8 jiem sħaħ tibda mill-Għid. Saħħat fuq l-Għid, il-Knisja tiċċelebra l-Għid qisu jum wieħed. Huwa l-ikbar festa għalina, mhux biss huwa l-ikbar festa, imma huwa l-festa li tagħti sens lil kull festa oħra mingħajr l-Għid. Dak kollu li nagħmlu ikun teatrejn, eżis ħuti ta'. L-Għid huwa l-identità tagħna l-insara. Propju għax Ġesu qam mill-mewt, aħna qegħdin hawnhekk niċċelebraw l-Ewkaristija. Ejjew għalhekk nitħejjew għal dil-quddiesa mimlijin qalbna bil-ferħ għaliex qegħdin niċċelebraw ir-rebħa ta' Ġesu fuq il-mewt. Però narfu l-aħna midinbejn u li biex id-dawl ta' Ġesu rappreżentat fil-blandun li qed jixel u xekk idawwa lil ħajjitna rridu nwarbu id-dlam. Irridu lil mulej ngħidulu mulej jaħlisna mir-rabta mad-dlam, ir-rabta mad-dnub. Fi skiet nitolbu maħfra lil mulej. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien għadni btħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emejl u billi ħallejt mirijieti, ħtija tiegħi, bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġini, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Ejjew infaħru l-Alla bil-qalb f'dan iż-żmien, f'dan il-jum tant speċjali, billi bil-qalb ngħidu glorja l-Alla fil-għoli tas-smewwiet u paċi fl-art lil bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, inroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qalb tagħna, int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina, għaliex int waħdek qaddejs, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu ma l-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Sejrin noffru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għall-irwieħ ta' ħutna Filip u Dennis Vella u Joe Grek. Nitolbu. U Alla, inta kull sena tferraħna bil-festa solenni tal-qawmin tal-mulej mill-imwiet, fit-tieba tiegħek għatina li permezz ta' dawn l-istess festi li aħna nagħmlu f'din id-dinja jistħu inna naslu fil-għena tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli.
F'dak iż-żmien Pietru u Ġwanni kienu tilgħin lejn it-tempju għat-talb ta' 3 ta' wara nofsinhar. Xi wħud kienu qegħdin iġorru raġel magħtub minn twelidu li kienu jqegħduh kuljum ħdejn il-bieb tat-tempju li jgħidulu s-sabiħ biex jitlob il-karità lil dawk li jkunu deħlin fit-tempju. X'ħin ra lil Pietru u lil Ġwanni deħlin fit-tempju talabhom il-karità. Pietru flimkien ma' Ġwanni tefa' għajnejh fuqu u qallu: ħares lejna. Dan baqa' jħares lejhom, jistenna li se jaqla xi ħaġa minn għandhom. Imma Pietru qallu: fidda u deb ma għandniex, imma dak li għandi se nagħtihulek f'isem ta' Ġesu Kristu ta' Nażaret, imxi. U qabdu minn idu l-leminija u qajmu. Minnu fih riġlejh u l-għakiesi tiegħu ħadu saħħithom u malajr qabeż fuq riġlejh u beda jimxi. U daħal magħhom fit-tempju jimxi u jaqbeż bil-ferħ u jfaħħar lill-Alla. Il-poplu kollu raħ miexi u jfaħħar lill-Alla. Għarfu li hu kien l-istess wieħed li soltu kien jitlob il-karità ħdejn il-bieb is-sabiħ tat-tempju u baqgħu mistaġba u mubluwa b'dak li ġralu. Il-kelma tal-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Faħru l-mulej u xandru ismu, għarfu l-ġnus bl-emejjel tiegħu, għannulu u doqqulu, xandru l-ġubijiet tiegħu kollha. Ftaħru bl-isem qaddis tiegħu, tifraħ il-qalb ta' dawk li jfittxu l-mulej, ħabbirku biex tarfu l-mulej u l-qawwa tiegħu, fittxu l-wiċċu il-ħin kollu. Nisel Abraham il-qaddej tiegħu u li Ġakob il-maħtur tiegħu, Jaħwe hu Alla tagħna mal-art kollha il-ġudizzji tiegħu. Jiftakar għal dejjem il-patt tiegħu fil-kelma li ta' għal 1000 nisel, il-patt li jagħmel ma' Abraham fil-weda li ħalef lil Iżak. Alleluja, alleluja. Dan hu il-jum li jagħmel il-mulej, ħanifirħu u nitennew fih. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. Dakinhar stess, fl-ewwel jum tal-ġimgħa, ġara li 2 mid-dixxiepli kienu sejrin lejn raħal jismu Emmaus, xi 11 kilometru bogħod minn Ġerusalemm, jitħattu bejniethom fuq kull ma kien ġara. Huma jitħattu jitkixfu bejniethom, Ġesu nnifsu resaq lejhom u baqa' miexi magħhom. Imma għajnejhom kellhom xi jżommhom u ma setgħux jarfuh. U qalilhom: x'intom tgħidu bejnietkom intom u miexja? Huma waqfu bħarsa ta' niket fuq wiċċhom. Imbagħad wieħed minnhom jismu Kleofa wieġeb u qallu: inti waħdek il-barrani f'Ġerusalemm li ma tafx ġara hemmhekk f'dawn il-jiem? X'ġara? Staqsihom Ġesu. Qalulu: dak li ġara lil Ġesu ta' Nażaret, li kien profeta, setan, fl-emejlu fil-kliem, quddiem Alla u quddiem il-poplu kollu. Kif il-qassisin il-kbar bil-kapijiet tagħna taw f'idejn il-gvernatur biex ikun ikkundannat għal mewt u salbuh. Aħna konna nittamaw li ju kien dak li kellu jifdi lill-Iżrael, iżdissa fuq kollox ġaddew 3 ijiem minn dawn il-ġrajja. Issa wkoll xi ħud min-nisa tagħna ħasduna għax marru kmieni ħdejn il-qabar u l-katavru tiegħu ma sabuhx.
ġew jgħidu wkoll li derulhom xi anġli li qalulhom li hu ħaj. Imbagħad marru ħdejn il-qabar xi wħud minn tagħna u sabu kollox kif kienu qalu n-nisa, imma lilu ma rawhx. Qalilhom Ġesu: kemm intom boloħ u tqal biex temnu kull ma qalu l-profeti, u ma kellux il-Messija jbagħti dan kollu u hekk jidħol fil-glorja tiegħu. U beda minn Mosè u l-profeti kollha ifissrilhom kull ma kien hemm fl-Iskrittura fuqu. Meta qorbu lejn ir-raħal fejn kienu sejrejn u għamel ta' bir-ruħu li hu kien se jibqa' sejjer aktar il-bogħod. Iżda huma ġeluh jibqa' magħhom u qalulu: ibqa' magħna għax issa sar ħafna ħin u l-jum ġa wasal biex jintemm. Imbagħad daħal biex joqgħod magħhom u waqt li kien fuq il-mejda magħhom qabad il-ħobs, qal il-barka, qasmu u tawlhom. Imbagħad infetħulhom għajnejhom u għarfuh, iżda għab minn qudiemhom. U wieħed lill-ieħor bdew jgħidu: ma kienitx imkebsa qalbna ġewwa fina u huwa ikellemna fit-triq u jfissrilna l-Iskrittura? Dak il-ħin stess qaamu reġgħu lura Ġerusalemm. Hemm sabu lil-11 u lil sħabhom miġbura flimkien u dawn qalulhom: il-mulej qam tassew u der lil xmun. Huma wkoll tarfulhom x'kien ġralhom fit-triq u kif kienu għarfuh fil-qsim tal-ħobs. Il-kelma tal-mulej. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna. Min jaf kemm il-darba f'ħajjitna żisħuti qabbilna il-ħajja ma' mixja u x'hekk għax il-ħajja wkoll b'xi mod hija mixja. L-Evanġelju tal-lum insibu wkoll żewġ mixjiet, żewġ vjaġġi, wieħed minn Emmaus, wieħed minn Ġerusalemm lejn Emmaus, wieħed lura minn Emmaus għal Ġerusalemm. Is-silta tal-Evanġelju tal-lum, kapitlu 24 u x'hekk versi 13 sa 35 minn San Luqa hija silta tassew sabiħa. Biżżejjed ngħidilkom li jispirat l-isqof tagħna preżenti u anke ta' qablu fil-motto tiegħu bħala isqof, mhux hekk. Ninnutaw xi ħaġa sabiħa immens. Mena l-ewwel vjaġġ dak minn Ġerusalemm għal Emmaus huwa vjaġġ binar, kien dakinhar stess filgħaxija, nhar lejt tal-qawmien ta' Ġesu mill-imwiet filgħaxija. Binar imma l-moħħ u l-qalb tad-dixxiepli huma fid-dlamm. Interessanti ħafna li l-Evanġelista jsemmi nisem wieħed biss, Kleofa. Ma jsemminniex l-ieħor. Forsi għax jixtieq li l-ieħor nkunu jien u int li nagħmlu din l-esperjenza ta' eżis ħuti, kemm hi esperjenza importanti fil-ħajja tagħna. Mela l-ewwel vjaġġ huwa vjaġġ binar, imma l-moħħ u l-qalb huma fid-dlamm, huma mniktejn għaliex. Ġesu mejjed. Dawn għalkemm ġew in-nisa u qalulhom li Ġesu m'hemmnux, ċaru tont li m'hemmnux, il-katavru tiegħu ma sebuhx u x'hekk id-diskors kollu jindika li dawn ħajjemnu dak li qalu n-nisa, hekk kienet il-mentalità ta' dak iż-żmien. Però mbagħad ġbidel ix-xena kollha, żewġ affarijiet. Eżis ħuti, żewġ affarijiet. Qatt ta' karità ibqa' magħna, tibqa' sejjer, issa l-jum wasal biex jispiċċa, u l-Ewkaristija, eżis ħuti. U din tagħmel id-differenza kollha fil-ħajja tan-nisrani, eżis ħuti ta'. Meta l-Ewkaristija li ngħixu, li niċċelebraw, ngħixu hemm barra, jiġifieri ngħixuha fl-imħabba ta' xulxejn, fir-rispett lejn xulxejn, fil-maħfra ta' xulxejn, eżis ħuti, allura l-Ewkaristija ssejr il-mument li fih ħajjitna tinbidel. U hemm il-vjaġġ lura mbagħad. Ġesu huwa ħaj, Ġesu qam mill-mewt, Ġesu huwa rebbieħ, m'hemmx biżżjed, m'hemmx dwejja iżjed. Id-dlam barra, imma d-dlam ma jidħolx fil-qalb u ma jkissirx il-moħħ, eżis ħuti, għax Ġesu huwa qam. U llum jien nistaqsi lilek u lili, int liema vjaġġ qed tagħmel?
L-ewwel vjaġġ il-koll esperjenzajnieh ta' xi darba jew oħra li Ġesu għalina kien mejjed, Ġesu għalina forsi kien ineżistenzi u ma kienx importanti fil-ħajja tagħna, il-koll għamilnieh. Jalla ngħidu wasal iż-żmien, issa iż-żmien li huwa issa mhux għada, issa li jiena nemmen li Ġesu huwa ħaj, Ġesu qam mill-mewt, Ġesu huwa preżenti fostna, Ġesu huwa preżenti fina. Ejjew ngħixu din il-fidi tagħna, ejjew nieħdu sehem fl-Ewkaristija, għax l-Ewkaristija l-laqa ma' Ġesu xoxt, eżisħuti dik l-Ewkaristija. Ġesu niltaqgħu miegħu fl-Ewkaristija fil-kelma u fil-ġisem u d-dem imqaddes tiegħu għall-istess Ġesu li kien jidher l-apostli wara l-qawmin tiegħu mill-mewt. U allura din l-Ewkaristija rridu ngħixu hemm barra, il-barra mill-ħitan tal-Knisja. Jiena u int ta' xejn noqogħdu ngergru kemm affarijiet koroħan fid-dinja ta' madwarna u x'hekk, u kemm dlam jeżisti, aħjar nibdew nkunu aħna li ngħixu d-dawl, id-dawl ta' Ġesu, id-dawl li nirċivuh mod speċjali fl-Ewkaristija. Bil-bieqfak jġobkom? Nitolbu lill-Alla missierna biex bħad disċipli ta' Emmaus aħna wkoll narfu lil Kristu xoxt li hu preżenti fostna bil-kelma tiegħu u fil-qsim tal-ħobs Ewkaristiku fil-waqt li ngħidu għamel li ibnek Ġesu sidna jgħix il-ħajja tagħna. Għamel li ibnek Ġesu sidna ikun fil-ħajja tagħna. Għall-isfijiet, presbiteri u djakni biex jitħeġġu fil-ministeru tagħhom bħala dawk li xandrulna l-kelma u qazzuna bis-sagramenti nitolbu għamel li jibnek Ġesu sidna ikun il-ħajja tagħna. Għal missjonarji li jwasslu l-isem ta' Ġesu ta' Nazaret lil bnedmin li għadhom ma jarfuhx nitolbu għamel li jibnek Ġesu sidna ikun il-ħajja tagħna. Għal lajċi impenjati bħala letturi u akkolti fil-Ministeru tal-Katekesi u tal-Karità li ssejb iċ-ċentru tagħha fl-Ewkaristija nitolbu għamel li jibnek Ġesu sidna ikun il-ħajja tagħna. Għalina biex inħallu l-mulej Ġesu jidħol f'ħajjitna u jdawwal id-dlamijiet u l-inċertezzi tagħna bil-kelma tiegħu u bil-ġisem u d-dem tiegħu nitolbu għamel li jibnek Ġesu sidna ikun il-ħajja tagħna. Il-motto tal-isqof tagħna fi sħuti huwa u baqa' miexi magħhom fit-triq u x'hekk interessanti. Ġesu resaq lejhom u baqa' miexi magħhom. Kemm inħossuh ta' bilħaq Ġesu miexi magħna fit-triq eżis sħuti. Ejjew nitolbu llum għall-isqof tagħna Anton u għall-isfijiet kollha. Nitolbu wkoll biex aħna wkoll kull wieħed u waħda minna inħossuh il-Ġesu magħna, mod speċjali f'mumenti fejn forsi nħossu id-dlam qiegħed jeleb. Dakinhar iżjed u iżjed rridu niftħu moħħna u qalbna għal Ġesu. Għax Ġesu vera li jkun magħna. Inkomplu hekk minn hawnhekk nitolbu għal tant ħutna li jsegwu din l-Ewkaristija permezz tat-televiżjoni u tal-internet. Niftakru f'ħutna l-anzjani, il-morda, persuni b'bżonnijiet speċjali, dawk li forsi min jaf kemm jixtiequ li jieħdu sehem fl-Ewkaristija ma jistgħux minħabba il-kundizzjoni ta' saħħithom, jinsabu spiritwalment maqudin magħna flimkien ma' ħafna migranti li jsegwu dil-quddiesa wkoll. Ejjew nemmnu li fil-fidi aħna maqudin ħaġa waħda u fi ftit momenti ta' skiet noffru lil mulej it-talba personali tagħna. Mulej missier Qaddejs, nitolbuk biex ibnek Ġesu jibqa' magħna u jkun il-wenz tagħna fit-triq tal-ħajja biex imdawlejn mill-preżenza tiegħu narfuh fl-Iskrittura u fil-qsim tal-ħobs maħutna u li jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem.
Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u imbejt ikollna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-imbejt li qegħdin nofrulek frott tad-dielja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna li juniedmu quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Naddafni mulej minn żuniti u d-dnub tiegħi neħħili. Itolbu ħutik biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej l-offerti għas-sagrifiċċju tal-fidwa tagħna biex ittaffi l-kurla tiegħek għalina u ssalvana fir-ruħ u l-ġisem bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfew qlubna l-fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek iżda b'ferħ akbar inxandruha f'dan il-jum li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna u l-ħaruf tas-sew li neħħa d-dnubiet tad-dinja. Bil-mewt tiegħu qeret il-mewt tagħna u bil-qawmin tiegħu kisbinna ħajja ġdida. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġeli jinżulek innu ta' glorja u bla eda itennulek. Għaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet, mbierek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smawiet. Għaddejs tas-sew int mulej, int lajn ta' kull qdusija, għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien sejjenata biex minn raj ħibati ħajl ħobs, radd il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u ixorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l-dejjem, id-demm li jixxerret għalikom għall-bnedmejn kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tiegħek mulej, nixxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mit-ċokon tagħna nitolbu lill-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem
mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum qegħdin nitolbu għall-irwieħ ta' ħutna Filip u Dennis Vella u Joe Grek. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza, Alla u tagħna Marija, mar-raġel ġust tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew issa nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu Ġesu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil min ħati għalina, la ddaħalniex fit-tiġrej, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li jien trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sina Ġesu Kristu ikun jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja tina l-paċi. Danu l-ħaruf Talla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha. Ħen jgħin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej ma jistħoqlejx tidħol taħt is-saqaf tiegħek. Iżda kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Mulej Ġesu Kristu nitolbuk li tinitqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek, ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsim l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Ġisem ta' Kristu. Imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Int li ħlaqti sema u Alla kbir mulej tal-għaloni, sultan għawi, tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek
adisniek. Alleluia, alleluia. Salvatur livdejtna l-kol, intlittina ħajja u ta' maġdida. Addis, awi, tkun imbirek mulej, tkun imbirek mulej għal dejjem, u imbirek li sem addis tiegħek. Alleluia, alleluia. Int mulej li tħobna l-kol, ħares lejna bħarsa kollha ħnina, kollok tjiba, tkun imbirek mulej, tkun imbirek mulej għal dejjem, u imbirek li sem addis tiegħek. Alleluia, alleluia. Kieku nifhmu l-importanza tal-għid eżisħuti, tkun l-iktar ħaġa li fuqha ngħidulu grazzi lil mulej. L-għid ma ġiex biex jibdel lil Ġesu, vera qam mill-imwiet, però kien Alla minn dejjem il-mewt ma kellha l-ebda seta' fuqu. L-għid ġie biex jibdel lilna u biex jagħtina ħajja bis-sens hawnhekk u fuq kollox biex jagħtina lill-Alla u l-imħabba tal-Alla għal dejjem fis-sema. Jiew nqumu bil-wieqfa u ngħidu bil-qalb flimkien: grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla. Grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla. Grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla. Nitolbu. Inti naddaftna mulej minn kull taħsir tal-imoddi, għatina li tqarbina mqazza li għamilna bis-sagrament ta' ibnek, biddilna f'ħolqien ġdejt bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Nixtieqilkom il-koll il-ġurnata tajba. Ave Maria.